Propju fl-eqqel ta' tħejji tal-festa ta' din is-sena sar magħruf illi l-Ordni tal-Franġiskani Minuri se jkun qed jgħaddi l-parroċċa u l-Knisja ta' Marija Reġina f'idejn l-Arċidjoċesi ta' Malta u allura il-Patrijiet Pussi jibqgħu jamministraw din il-parroċċa, aħbar li kienet mistennija imma li xorta niżlet diżappunt fost il-Marsin. L-aħbar ma ħadniex daqshekk tajjeb, konninna nafu imma li dal-pass ħajsir għax kienu ħafna xnijat għaddejjin u laqat ukoll. Sa ċertu punt indispjaċina x'indem trabbejt mal-Patrijiet ġifieri sa ċertu punt indispjaċina, imma jiena fuq hija tal-qalbi l-parroċċa ta' Marija Reġina ħafna qalbi ġifieri jien il-prijorità tiegħi li ma talaqx bħala parroċċa u li mhux ħatalaq għax kien hawn li ħatalaq bħala parroċċa. L-importanti issa nimxu bħalma mxejna mal-Patrijiet minn ġej biex imexxi wara nimxu magħhom kif mxejna mal-Patrijiet. Diżappuntati daqsxejn żgħax tkun trabbejt mal-Kapuċċini u għal 55 sena mexxew il-parroċċa tagħna u mexxewha bid-dinjità kollha li jafu jmexxu l-Kapuċċini. Ħadni daqsxejn kbir, imma rridu nħarsu l-qudiem l-affarijiet irridu jibqgħu sejrin. Il-parroċċa hija tan-nies u ta' ħadd iżjed ġabru għalija n-nies kull ma huwa miġbur mingħand il-parroċċani tal-parroċċa tagħna. Aħjar tibqa' kif inhi. Il-ħajja titkompli, hawnhekk il-Kumitat tal-Festa huwa parti kbira mill-parroċċa u lesti li ngħinu u naħdmu ma' min jiġi, speċi nafu li ħadkun taħt l-Arċidjoċesi ta' Malta u nemmnu li għandna naħdmu kif konna naħdmu l-istess ħaġa mal-Kapuċċini. Il-Kapuċċini kienu ilhom jieħdu ħsieb din il-Knisja għal dawn l-aħħar 55 sena. Il-Kumitat tal-Festi Esterni li jaħdem għaċ-ċelebrazzjonijiet ta' Marija Reġina qal li fi żmien li ġej huwa importanti li l-forzi kollha jingħaqdu biex it-tranzizzjoni ssir faċli kemm jista' jkun. Fl-istess waqt kien konfermat li din il-Knisja mhux se tkun qed titlef it-titlu tagħha ta' parroċċa. Dan il-kunvent tal-Kapuċċini f'Marija Reġina spiċċa kellu jala għaliex maċċem aktar patrijiet, simili ħafna għal dak li seħħ fi Fleur de Lis wara 74 sena ta' ħidma min-naħa tal-Karmelitani.